tisqa' xuxita skura b'wiċċ bajdan. Għajnejha twajba żbieħ imbisma u dak fomma dejjem daħkan. Madwarha xi sattliet taż-żingu u xi bramel imlewnin, mimlija bil-wart u fjuri fl-isqaq kollha mfewħin. U dal-wart żużu nkabbarhom ġo dik l-alqaf tal-lampar, isaqqihom jieħu ħsiebhom ġiżi, frezzi u buqar. Imbagħad Lucy tbakkar kmieni tlest il-wart f'bukketti żgħar u torbothom b'sufa mlewna biex jixtruhom żgħar u kbar. U tara fardal tilbislek żgur li jkollu but meħjud biex bis-soldi tagħti l-bqija bħalma jagħmlu tal-ħanut. U l-bikketti maqarstin f'gazzetta kienu jferħu li tfal ċkejknin, bil-ħlewwa titbismilhom sejrin l-iskola tal-ferħanin. Dan ix-xogħol li kienet tagħmlu biex tgħin dejjem fit-trobbija ta' familja dejjem tikber kienet ta' sew għaqlija.